L-Avukat Ġenerali qal li m'għaddix kopja tal-inkjesta lil kap tal-Oppożizzjoni għaliex hu ma kienx se jħalliha fil-kexxun. Dan ħareġ fix-xhieda li l-Avukat Ġenerali ta' fil-qorti hekk kif issoktat il-kawża kostituzzjonali li fetaħ il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Għadna kif spiċċajna d-depożizzjoni tal-Avukat Ġenerali, naħseb kienet okkażjoni storika u ħarġu affarijiet li huma importantissimi li naħseb huma ta' rilevanza nazzjonali. L-Avukat Ġenerali li l-ewwel uffiċċju tiegħu ipprova jipproteġih bis-sigriet professjonali. It-tieni ħaġa illi l-Avukat Ġenerali konferma llum illi ta' kopja intiera elettronika tal-inkjesta lill-Ministru tal-Ġustizzja imma spjega illi din ta' ilu għax il-Ministru tal-Ġustizzja huwa l-Avukat tal-Prim Ministru. Fil-qorti kompla joħroġ li l-Avukat Ġenerali għadda kopja sieħa tal-inkjesta lil Prim Ministru Joseph Muscat għaliex kien rabat il-pożizzjoni tiegħu bħala Prim Ministru mal-konklużjoni ta' din l-inkjesta. Fl-istess ħin l-Avukat Ġenerali derlu li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija m'għandux ikollu kopja sħiħa ta' din l-inkjesta minkejja li materja bħal din hija ta' interess nazzjonali. Bla missjoni tiegħu stess l-Avukat Ġenerali wera biċ-ċar li ħadd deċiżjonijiet fejn żbilanċja ruħu favur il-Gvern u kontra l-Oppożizzjoni, ried li jiddeċiedi waħdu u ried li jiddeċiedi hu x'għodda għandu jkollhom il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Din id-deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali tmur kontra l-Kostituzzjoni ta' Malta u kontra l-Konvenzjoni Ewropea fil-waqt li qed waqqaf lil Adrian Delija milli jaqdi dmirijietu bħala kap tal-Oppożizzjoni skont il-Kostituzzjoni. Dan meta l-Avukat Ġenerali ma jistax jiggarantixxi li l-inkjesta spiċċat għand terzi persuni. Fil-waqt li ma rridx jgħaddi kopja tal-inkjesta lil kap tal-Oppożizzjoni, l-Avukat Ġenerali ammetta fil-qorti li għadda kopja elettronika tal-inkjesta lill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u qal li għamel dan għaliex fi kliemu l-Ministru tal-Ġustizzja kien wieħed mill-avukati tal-Prim Ministru. Da meta Ministru m'għandux jibqa' jipprattika il-professjoni tiegħu. Din il-fema tal-Avukat Ġenerali li l-Ministru għall-Ġustizzja huwa avukat tal-Prim Ministru għandha implikazzjonijiet politiċi kbar. Adrian Delija saħaq li l-pożizzjoni tal-Avukat Ġenerali m'għadix tenibbli. Wieħed irid jaħseb fuqhom, wieħed irid jifhem kif dana kollu qed inaqqar id-demokrazija tagħna u kif iktar minn qatt qabel għandna konferma li l-pożizzjoni issa tal-Avukat Ġenerali hija kompletament mhux tenibbli. Fis-stqarrija l-Oppożizzjoni qalet li miser tħalli lil ħadd ikun il-fuq mill-liġi u l-poplu. Lanqas l-Avukat Ġenerali li l-pożizzjoni tiegħu wara l-ammissjoni tiegħu m'għadix tenibbli. Għalhekk il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija jinsab determinat li jibqa' jiġġieled din il-ġlieda favur id-demokrazija u l-libertà tal-espressjoni. Din il-kawża li qed tinstema' quddiem l-imħallef Robert Manjon ser tkompli tinstema' fid-9 ta' Ottubru fejn mistennija ssir il-kontroeżami tal-Avukat Ġenerali.